Wara li ġimgħa ilu rapport tal-Grupp ta' Stati kontra l-korruzzjoni fih dan il-Kunsill tal-Ewropa magħruf bħala l-Greco, innota li Malta wettqet jew qed twettaq iżjed minn nofs ir-rakkomandazzjonijiet tal-istess Greco, deputati parlamentari tal-establishment tal-Partit Nazzjonalista ppruvaw jiskreditaw fil-Parlament il-ħidma sfiqa tal-Gvern f'dan il-qasam. It-tlieta wara nofsinhar id-deputat nazzjonalista Mark Anthony Sammut qamu staqsa jekk il-Gvern għandux interess li jwettaq dawn ir-riformi. Il-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard fakkar kif l-istess rapport tal-Greco nnifsu nnota b'sodisfazzjoni r-riformi li wettaq u qed iwettaq il-Gvern favur is-saltna ta' dritt u l-governanza tajba, filwaqt li nnota wkoll kif meta l-istess istituzzjoni għamlet numru ta' rakkomandazzjonijiet lill-Gvern Nazzjonalista ma saret ebda riforma. Qed nagħmel referenza għal dan ir-rapport illi jmur lura issa għal perjodu tal-aħħar leġislatura tal-Partit Nazzjonalista fil-Gvern. U nikkwota l-konklużjonijiet. In view of the above, Greco concludes that Malta has implemented satisfactory or dealt with in a satisfactory manner none of the 9 recommendations contained in the third round evaluation report. Ġifrej, bir-rispett kollu, li konna situazzjoni fejn il-Greco għattejt ismani, il-Gvern Malti implementa 2 mir-rakkomandazzjonijiet li resqu l-qudiem bħala inizjattivi li saħħu s-saltna ta' dritt u l-ġilda kontra l-korruzzjoni, eċetera, eċetera. Minnu nnifsu huwa pożittiv. Bl-ebda mod ma nissodisfaw ruħna. Min-naħa tiegħu id-Deputat Nazzjonalista Beppe Feneka-Adami qamu ddeskriva dan il-falliment tal-Gvern Nazzjonalista bħala kliem sabiħ. Il-Ministru Attard iċċara l-fatt li kien il-Greco stess li kkonferma l-progress sinifikanti ta' Malta fl-implementazzjoni tar-rakkomandazzjonijiet. Bir-rispett kollu rrid ikollok wiex tiġi hawnhekk. Tipprova tiskredita l-ħidma tal-Gvern dan is-settur għaliex il-Greco qed jgħidu implementajtu kompletament żewġ rakkomandazzjonijiet. U għandkom numru ta' rakkomandazzjonijiet oħra li qegħdin fl-istadju li jiġu implementati. Intant id-Deputat Nazzjonalista Mario De Marco staqsa lill-istess Ministru Jonathan Attard dwar rapporti żbaljati li huma laqax talba biex jiltaqa' ma' delegazzjoni tal-Parlament Ewropew f'Malta. Il-Ministru Attard innota kif l-istess rapporti ikkontradixxew lilhom infushom. Ir-rapporti li ġew rapportati fil-medja jew inkella fuq sezzjonijiet tal-medja ma jagħmlu sens xejn għax istess imbagħad rapporti jikkonfermaw li jien kont parti mid-delegazzjoni li akkumpanjajt il-Prim Ministru flaqa estensiva li saret fejn irrispondejna l kull mistoqsija li ġiet mistoqsija lilna.